din l-inizjattiva li qegħdin tal-MRI ħadd naqqas lista ta' stennija tal-MRI minn sentejn għal tliet xhur. Ħa nagħmluha naturalment b'mod gradwali, ħa b'dawk il-pazjenti li jkunu ilhom jistennew l-aktar. L-iskema mħabbra mill-gvern għall-pazjenti li qegħdin jistennew appuntament tal-MRI se taħdemek. Mill-ewel ta' meju da' kolla li l-om appuntament ta' test l-MRI għal-aktar minn sena, se jiġu tjati personalment sa' bix dan il-test fi ptar privat mill aktar fiss, dan bla' ebda ħlas għal-pazjent. Din se tkun l-ewel fazi tal-proġett li ix wara li dawk il-pazjenti li l-om aktar min sena, ikunu mis li, li, li dawk li l-om il-lista ta' stennija għal-aktar minn sit xur. Eventualment l-istess proċess jisir għal pazzienti li għandhom appuntament għal-test tal emmaraj aktar minn treċur il-bot minn rakkomandazzjoni ta' tabib. L-isptarijiet li ser jihdu sem f'dan il-proġett u ma l-isptar St. James u l-isptar Da Vinci. Iċermen ta' tal isptar St. James, Josie Muscat, jitkellem fuq il benefiċċji ta' sħubija pħaldin bejn gvern u l-privat. Għadde medna li ħafna li l-privat u l-gvern jgħadmu fl Ma naħsibx Il-Gvern waħdu jista' dan fadan il-Pis kollu, naturalment l-qasel privatiżprovdu il ħafna żgħar żar mill-Gvern. Alina huwa pass il-qudiem u naturalment ħna nħasslu l-qudiem kif il-Ministru biex naħdnom l ta' proġetti fl-imkien. Naħseb li danna jkun kemm ta’ġit gvern kem ta' għalina u naturalment liktar iktar u l-iktar tal